Il-ġid li qed jinħoloq qed ikompli jitqassam u jasal għand in-nies, dan sostnih il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tkellem dwar is-suċċessi tal-Gvern fi tmiem ġimgħa li magħtula għal darb'oħra kien irreġistrat tkabbir ekonomiku ta' 7.2%. U l-ġid joħloq il-ġid. Dak huwa biex ngħidu hekk il-mod ta' kif nimxu aħna nafu li meta naqqasna il-kontijiet, in-nies il-flus tal-kontijiet nefquhom f'affarijiet oħra. Nefquhom mal uliedhom, nefquhom biex jtejbu l-ħajja tagħhom, nefquhom biex jimxu l-qudiem. Meta naqqasna it-taxxa, l-istess. In-nies nefquhom f'dawn l-affarijiet il-flus. Bes issa qegħdin nagħtu bonus ieħor, in-nies qed jonfuqhom f'dawn l-affarijiet. Tkabbir li se jkun segwit minn aktar tkabbir kif il-Prim Ministru fisser l-ambizzjoni ċara tiegħu għal pajjiżna. It-tkabbir fix-xogħol li rajna sallum il-ġurnata għadu laqqas huwa qatra fl-oċean ta' investiment illi ġej f'pajjiżna u li ħajkompli jiġi f'pajjiżna. Ara, biss ikun hemm min jaħseb illi Malta laħqet il-quċċata. Malta għada tila l-fuq. U min jibża mill-loli jaqbillu jara x'ħajamel għax ħankomplu għaddejjin il-fuq. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-aħbar li l-kumpanija Crane Currency inxtrat minn kumpanija ikbar u fisser kif tkellem ma' tmexxija tal-kumpanija li spjegawlu kif waħda mill-affarijiet li ġibdu l-attenzjoni biex din il-kumpanija tixtri l-Crane Currency u minn kumpanija kbira ssir kumpanija ikbar il-proġett li qed jagħmlu Malta. Għallu li waħda mill-affarijiet li ġibdet l-attenzjoni biex din il-kumpanija tixtrina lilna u nsiru minn kumpanija kbira nsiru kumpanija ferm ikbar kien il-proġett illi qegħdin nagħmlu f'Malta. U dan il-proġett mhux talli ħajkompli talli huwa s-sinsla ta' tkabbir għaż-żmien illi ġej. Fl-istess ħin fakkar kif storikament il-Partit Laburista dejjem ħadem drittijiet tal-vot, l-istess kif qed jagħmel issa kif se nkunu t-tieni pajjiż fl-Unjoni Ewropea li niżlu l-età tal-vot għal 16-il sena. Mingħajr biża ta' xejn, konfidenza sħiħa fiż-żgħażagħ tagħna li kapaċi jiddeċiedu ż-żgħażagħ tagħna. Għandhom il-maturità illi jiddeċidu. Ejja nkunu aħna minn ta' qudiem li mhux nitfgħu id-dubju tal-li nkunu konvinti aħna.